il-fidi tagħha. Sempliċi, m'hemm xejn elaborat, imma vera, soda, sħiħa u assolutament committed mill-bidu sal-aħħar. Illi kulħadd jaf bil-prova illi Mother Teresa għaddit minna għal snin twal illi ma kienx tħoss il-preżenza ta' Alla f'ħajjitha. U di stqarrita miegħi. Għax mhux darba, iktar minn darba. Illi kienet tgħidli, imma Fader, għallimni nitlob. Mother Teresa tiġi staqsi l-Pawlu Ketkuti biex jgħallima titlob. Mother Teresa tiġi staqsi l-Pawlu Ketkuti biex jgħallima titlob. Għaliex kienet għalija dejjem bilanċ biex issib il-Alla u illi ħafna drabi u għal ħafna snin Alla kien baħ f'ħajjitha, baħ. Darba saqsejta jiena. Għalt li għallimni nitlob, imma jiena saqsejta wkoll biex tallimni nitlob. Għettila Mader, għettila inti, xi tħoss fit-talb, x'tgħix fit-talb tiegħek? Kont nara fil-kappella miġbura, eċetera, ġifieri qed tissaħħarni hu. U darba minnu meta saqsejta din mistoqsija hekk ħarset f'għajnejja, ħanida bl-Ingliż kif qalet li. Qalt li Father, in my prayer, I feel nothing. Dak l-aċċent. Nothing. Ma nħoss xejn. Imma naf li huwa qiegħed hemm. But I know that he is there. U kienet l-fidi tagħha kienet tistrieħ fuq knowledge. U knowledge mhux li naf għax jiena naf illi Ġanni qiegħed fl-istess kamra miegħi, imma għax naf il-preżenza ta' Ġanni dal-każ ta' Alla xi tfisser f'ħajti u nafa minn ġewwa għax ikkommettejt ruħi għaliha. Mhux għax ħassejta, mhux għax fimta, mhux għax jiena naf xi ġifieri, imma għax jiena attiva għal dik il-preżenza. U dik l-iva hija commitment, hija impenn illi qalbi hija spazju fejn Alla jista' jiġi bil-kundizzjonijiet tiegħu mhux tiegħi. Għax aħna għalhekk neħlu u għalhekk ma naqblux ma' xulxin għax biex naċċettak mhux irrid inkun nafek, imma rrid inkun naf li inti taqbel ma' dak li rrid minn għandek. Allura hemmhekk ma naċċettakx, jew naċċettak skont jiena il-kundizzjoni tagħmilek. Imma nafek tfisser li sentik il-permess li tkun differenti u tkun bid-difetti tiegħek u tkun bil-kwalitajiet tiegħek u bl-identità tiegħek. U din laqqas ma' Alla ma nagħmlu kemm il-darba, ir-relazzjoni tagħna mal-Alla kemm ħabbni Alla għaliex fiqt mill-marda. Mela inti l-marda u l-fejqan trid, mhux il-Alla. Palma ħalli wieħed darba.
għalli kemm ħabli l-bambin, għalli kont sejra l-airport u kien hemm traffic tlift l-ajruplan u sirt naf li waqa l-ajruplan. Ettar kemm ħabni Alla. Qedlu prosi ġbin. Qedlu ġifil dawk li marru fil-ħin ma ħabbhomx Alla. Għax xaqbel lili. U din għamluha ma' xulxin u nagħmluha ma' Alla. U Alla nemnu fih meta joġobna. U Madre Teresa għaddit minn dan il-lejl mistiku u reali tal-fidi. U hemm il-fidi imberkin dawk li jemnu bla ma jaraw. Mhux dawk li ma jarawx il-Alla, imma dawk li ma jarawx lill-Alla kif jixtiequ jaraw. Dik li għal Ġesu, il-Tumas. U Madre Teresa xita mill-bidu sal-aħħar. Ġifiri, din il-fidi kienet tissarraf fiduċa, għax meta inti temmen f'xi ħadd u mbagħad tafdaħ. U meta ngħidu u Madre Teresa kienet temmen f'Alla għax ħadet id-deċiżjoni illi hu se jkun kollox f'ħajjitha, mhux għax hu se jtieha kollox f'ħajjitha. Mentri aħna għalhekk irridu nemmnu f'Alla biex jagħtina kollox. U mhux biex ikun kollox. U allura ma nsibuhx f'kollox, insibuh biss fit-sokkor u fiċ-ċejċa li nixtiequ li jkollna fil-ħajja. Mentri Madre Teresa sabitu u kienet issibu hawnhekk hija wkoll l-ispiritualità injazzjana li Madre Teresa ħadet ħafna minnha permezz ta' Ġiżwiti li kellha diretturi spiritwali li kienu jmexxuha, dik li Sant Ignazju jsejjaħ issib l-Alla f'kollox. Issib l-Alla f'kollox. U Madre Teresa kienet issib l-Alla f'kollox anke meta ma tarax. U dinna kienet tfisser fiduċja għamja. Ġifieri għaliha għal Alla ma jeżisti ebda falliment. Għal Alla m'hemm xejn li jfalli. Għax il-falliment huwa d-diżappunt tagħna l-bnedmin li l-affarijiet mhumiex skont dak li nixtiequ. Mentri Alla jista' jaħdem kemm bis-suċċessi u kemm bil-fallimenti. Allura Madre Teresa kienet fil-paċi dejjem b'dak kollu li kien jiġri.